Il-bieraħ tkellimna fuq l-ewwel sentenza li għallimna l-fundatur tagħna Don George Preka. Sinjur Alla, żommni dejjem fidejk. U rajna ftit hekk kif Ġesu uża dawn l-idejn tiegħu, l-idejn tal-iben Alla, dan Alla li sar bniedem u għex fostna, u rajna l-mirakli li Ġesu għamel permezz ta' idejh li għati d-dawl il-minu għama, li jfejja il-minu lebrus, u tantu kol mirakli oħrajn li Ġesu għamel fħajtu permezz ta' idejh. Illum se nażbu fuq sentenza oħra li spiss kien iħobb jgħidha l-fundatur tagħna Don George, u naħseb ħafna minna illi kontinwament inkunu fil-oqsma tagħna fil-mużew min jaf kemm il-darba smajnija. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Wieħed jifhimha tajjeb din is-sentenza iktar ma wieħed ikun jaf lil Don George. Don George din is-sentenza għalih kienet kollox, għax hu kien ipoġġi il-fiduċja tiegħu kollha fis-Sinjur Alla, tantu hekk li demek jibda, Sinjur Alla, jien għandi bżonn. U llum hekk f'dal-ftit ħin li għandna se naraw ftit lil da Ġesu din id-darba wkoll jagħmel xi mirakli, però aktar milli biex naraw x'għamel Ġesu, aktar biex naraw l-attitudni tagħna quddiem Alla kif għandha tkun. Attitudni ta' jien għandi bżonn tas-Sinjur Alla. L-ewwel miraklu li se naraw li għamel Ġesu nsibuh fil-Vanġelu ta' San Mattew huwa meta Ġesu ifejja il-wieħed mifluġ, jiġifieri wieħed li ma setax jimxi. U San Mattew bħal San Marku San Luqa ituna dan ir-rakkont sabiħ u jgħidilna hekk f'Kap 2. Meta wara xi ġranet daħal Kafarnawm, inġlis semet li kien id-dar u nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb. U għad ixandrilhom il-kelma u marru ħaduru quddiemu wieħed mifluġ merfuħ minn 4 nies. Billi ma setgħux jersqu saħdejh minħabba l-kotra, għalaw is-saqaf ta' fuq, fetħu toqba u niżlu minna l-frix li fuqu kien mimdud il-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: Ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittieba u f'qalbhom bdew jgħidu: Dan kif qed jitkellem hekk? Dan qed jidher. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla biss? Malli Ġesu intebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom qalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbhom? X'inhu l-ħfief? Tgħid lill-mifluġ: Dnubietek maħfura? Jew tgħidlu qum u imxi? Aqbad il-frix u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: qiegħed ngħidlek aqbad friexek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malajr friex u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħru lil Alla u jgħidu: Wejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Hekk interessanti dan il-miraklu ta' Ġesu li jibda f'Kafarnawm. Kafarnawm hija l-belt li minnha kien ġej Pietru, li se nisimgħu iktar tard illum dwaru. U dan Ġesu quddiem it-tbatija ta' bniedem li arah mifluġ u quddiem il-fidi tan-nies ta' madwaru li kienu lesti li jiftħu s-saqaf biex iniżluh propju quddiem Ġesu,
Quddiem dan kollu dan Ġesu jinduna bil-bżonn ta' dan il-bniedem. Mingħajr ma dan il-bniedem qallu Sinjur Ġesu għandi bżonnok, Ġesu mill-ewwel jinduna l-bżonn li għandu li l-ewwel jaħfirlu d-nubietu u imbagħad ifejlu. Kuntrarju għal dak li kienu għadin jaħsbu dawn in-nies. Tant li bdew jitkażaw u bdew jgħidu dan minnu biex jaħfer id-nubiet, mhux Alla biss jaħfirhom. Però Ġesu ta' Alla li hu jinduna li dan il-bniedem għandu bżonn lil Ġesu. Dawn in-nies il-kapijiet fis-supervja tagħhom ma kinux iħossu dan il-bżonn ta' Alla fil-ħajja tagħhom. Kienu kuntenti bihom infushom. Aħna wkoll fil-ħajja tagħna ħafna drabi hekk jiġrilna. U anke intom bħala aspiranti, adolescenti, li iktar ma tibda tikber, iktar tibda donnok tħossok li issa inti tista' timxi waħdek. Inti m'għadekx tifel issa, m'għadekx it-tifel tal-mama u l-papa tifel żgħir, imissi qed tikber u donnok tibda tgħid m'għandix bżonn ta' ħadd ieħor jien. Però ejjew nirriflettu fil-ħajja tagħna matul dan iż-żmien b'mod speċjali li iva għandi bżonn lil Alla. U għandi bżonn lil Alla fuq żewġ livelli. Fuq il-livell spiritwali, tant li Ġesu dan l-ewwel ma fejqu fuq il-livell spiritwali, u anke għandna bżonn lil Ġesu fuq il-livell uman. Jitolbu lil Ġesu mela le, Sinjur Alla jien għandi bżonnok. Għandi bżonnok fid-diffikultajiet kollha niltaqa' magħhom illum. Matul dan iż-żmien partikolari għandi bżonnok. Però għandi bżonnok ukoll, Sinjur Ġesu, biex jiena nersaq lejk fil-ħajja tiegħi spiritwali. U meta Ġesu jarana ninfetħu għal din l-imħabba tiegħu, imbagħad Ġesu qasem bżonn noqogħdu ngħidulu bħal dal-mifluġ illi Ġesu qabad u qallu d-nubitek maħfura u qumu imxi. Hekk jalla l-koll kemm aħna impoġġu iktar il-fiduċja tagħna f'Ġesu ngħidulu Sinjur Alla, jien għandi bżonn. Mument ieħor fil-ħajja ta' Ġesu hekk illi se naqsam magħkom biex jgħinna nirriflettu fuq dan il-bżonn li għandna nħossu l-bżonn ta' Alla. Però kif għedna li ħafna drabi l-ewwel pass jagħmlu Ġesu u jinduna qabilna bil-bżonnijiet tagħna. Kull ma jrid minn għandna huwa li nersqu lejh u nitolbuh. Għax hu stess qalilna jitolbu kull ma jkollkom bżonn, bħalma tifel jitlob lill-missier tiegħu. U jolqotni ħafna l-Vanġelu ta' San Ġwan li fir-rakkont tiegħu ipoġġilna l-istorja sabiħa ta' meta Ġesu attenda f'tiġ, it-tiġ ta' Kana. M'għandniex iċ-ċans li nispjegaw hekk il-kuntest kif poġġieh Ġwanni Evanġelista hekk jum wara l-ieħor, però jgħidilna li fit-tielet jum ġara dan. U jgħidilna hekk. Imbagħad fit-tielet jum sar tiġ f'Kana tal-Galilea u Omm Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tiġ wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Omm Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek mara. Is-sejħa tiegħi għadha ma waslitx. Omm Ġesu qalet lill-qaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm sitt ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm mar-rid tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa'
xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sa xfar. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. Huma marru jagħtuhu u daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf minn fejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arusu qallu kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb fajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilea kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali. Bih wera l-glorja tiegħu, id-dixxipli tiegħu emnu fih. Wara dan niżel Kafarnaum u ommu ħutu u d-dixxipli tiegħu. Iżda ma qagħdux hemm għal ħafna żmien. Hekk dan il-miraklu li għamel Ġesu f'dan il-post sabiħ Kana tal-Galilea jurina wkoll dan Ġesu li jinduna bil-bżonnijiet tagħna l-bnedmin. Anzi, Ġwanni jpoġġilna issa wkoll il-figura sabiħa ta' Marija li tinduna wkoll. Tinduna li dawn naqashom l-inbit. Dak iż-żmien joqsok l-inbit tista' tgħid tista' żżarma kollox u tibgħat il kulħadd id-dar. Għax l-inbit kien l-iktar ħaġa importanti fit-tiġ. Titilu qrajt storja u laqtitni ħafna. Ta' wieħed żagħżugħ illi dan iż-żagħżugħ hekk kien qed jistudja l-università u x'in kien ikun sejr lura lejn id-dar. Missieru kien businessman kbir, kellu ħafna flus. U fit-triqtu lejn id-dar kien jara showroom tal-karozzi illi fiha kien hemm karozza lussuża u kien jistħajjar għalija jgħid din nixtieq nixtri. U darba għadda minn moħħu qal issa la niggradwa din jitolbu l-missieri bħala rigal tal-li gradwajt. U darba rieħ ix-xewqa lill-missieru qallu pa speċi dik ix-showroom sabiħa minn dik il-karozza. U missieru qallu tinkwita xejn, qallu għamel ħiltek, għaddi mill-eżamijiet, iggradwa, qallu dik tkun tiegħek. U dat tifel, da żagħżugħ immaġinaw kif kull darba jara għad il-karozza jgħid dik tkun tiegħek. U fil-fatt iggradwa. U meta gradwa, darba minnhom missieru sejjaħlu fl-uffiċċju tiegħu u t-tifel qal naħseb illum se jtini iċ-ċrifet tal-karozza. U fil-fatt x'insejjaħlu missieru t-tifel daħal u jara kaxxa sabiħa, rrepjata jekk sabiħa fuq il-mejda u qal hemm maċ-ċrifet. U missieru beda jgħidlu prosit u jawguralu għall-ħajja u speċi t-tifel ejja ħalli nieħu dawk iċ-ċrievet. U meta fetaħ il-kaxxa, għax missieru rieħ il-kaxxa, meta fetaħha, fil-kaxxa jsib Bibja. The Holy Bible, isiba hemmhekk. U dan it-tifel żagħżugħ, forsi ftit superf ukoll, xirra hekk qabad dik il-kaxxa tefaħħa lil hemm fuq il-mejda b'ċertu arroganza. U għajjat ma' missieru qallu qatt ma stennejta minnek missier. Qallu u ma nkellmikx iktar fuq din. U telaq jiġri l-barra u veru ma rridx jaf missieru għax ħaseb li missieru se jtieħ Bibja bħala rigal. Jgħaddi żmien dat-tifel irnexxa fil-business li fetaħ, però missieru ma rridx jaf. U imbagħad darba minnhom jirċievi telefonata jgħidulu li missieru kien wasal fl-aħħar. Jekk trid tilħaq il-missierek ħaj ejja għaliex qed imut. U dat-tifel issa kien raġel telaq minn fejn kien biex imur jgħidlek tal-inqas nilħqu ħaj, però meta wasal sabu mejjed. U meta mar fid-dar fejn kien u daħal fl-istess uffiċċju ta' missieru u ra l-istess kaxxa għadha hemmhekk fuq il-mejda fejn ħallija, speċi mar u bniket f'qalbu qal ara jien x'għamilt ukoll. U maru fetaħ il-kaxxa.
U veru sab il-Bibja, u fil-Bibja jsib bookmark li kienet tindika sentenza mill-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 7 vers 11 li tgħid u jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba. Kemm aktar il-missier jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhom. U nduna li kif refa' l-Bibja minn ġol kaxxa taħt il-kaxxa taħt il-Bibja kien hemm iċ-ċwievet tal-karozza. Missieru dakinhar xtaq jagħtih iva l-Bibja l-kelma tAlla u xtaq jagħtih ukoll il-karozza. Però it-tifel ma ndunax. L-istorja tgħid li ddispjaċiha l-mewt il-mod kif tratta l-missieru u ma ndunax ma kienx induna kemm missieru veru jħobbu. Qed ngħiduha din l-istorja li aħna hekk jiġrilna fil-ħajja tagħna. Aħna ma nindunawx kemm dan Ġesu u jinduna qabilna. Aħna nkunu aljenati. Aħna nintefgħu nilagħbu, aħna nintefgħu fuq il-computer, nintefgħu quddiem it-television, inqattaw il-ħin mal-ħbieb u nkunu aljenati. U għalhekk din it-talba, Sinjur Alla, jien għandi bżonn. M'għandniex bżonn li nbit aħna bħalma kellhom bżonn fit-tix ta' Kana. Forsi xi ħadd jgħid għandi bżonn kieku karozza bħal dawk, aktar il-qudiem ikollhom. Aħna li għandna bżonn l-iktar importanti dak li dan il-missier li l-libnu rid jurih illi kollox huwa importanti fil-ħajja. Mhux il-karozza biss, imma il-kelma tAlla hija importanti wkoll. U għalhekk ejjew hekk bħal mistednin fit-tix ta' Kana illi jekk flimkien ma' Marija ili tinduna x'għandhom bżonn. U li huma mbagħad jibqgħu mistaġba, speċjalment il-kap tal-mejda, baqa' mistaġeb kif l-inbit it-tajjeb baqa' sal-aħħar. Għax iva Ġesu hekk jagħmel. Ġesu mhux iddewwaqna ftit u mbagħad nerġgħu niġu għan-normal. Le. Ġesu jekk inti ttieħ il-qalb tiegħek, mbagħad Ġesu dejjem jagħtik inbit ġdid. Dejjem idewqek is-sabiħ tal-ħajja. Ħafna nies ikunu qed inifittxu il-kuntentizza l-ferħ imma mhux fejn jistgħu jsibuha. Għax ikunu jfittxu għal bogħod minn Ġesu. Intom bħala asperanti, anke aħna bħala membri fil-mużew, aħna xortina, kif kien jgħidu George, xortina tajba aħna. Għax aħna għandna it-tagħlim. U allura nistgħu il dan Ġesu insiru nafuh, insiru nħobbuh, u iktar ma nsiru nħobbuh iktar nindunaw kemm għandna bżonn. Hekk, jalla kull wieħed minna jekk naħsbu ftit fuq għadi, il-bżonn li nħoss il-bżonn ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi. Jekk illum nixtieq nispiċċaw wieħed mill-isbaħ għalija personali, wieħed mill-isbaħ waqtiet fil-ħajja ta' Ġesu. Ġesu u Pietru, San Pietru. Ir-rakkont hekk li se naqra meħud mill-Vanġelu ta' San Ġwan, hekk nafu dan id-dixxiplu ta' Ġesu li anke ma jsejjaħx lilu nnifsu b'ismu fil-Vanġelu jgħid dejjem id-dixxiplu l-maħbub ta' Ġesu. U dan li hekk se naqra fil-kontest ta' Ġesu wara li jqum mill-mewt. Ġwanni jpoġġi din l-istorja hekk ta' Ġesu wara li qam mill-mewt, mbagħad jgħidilhom biex jitfgħu x-xibka n-naħa l-oħra jaqbdu l-ħut u qabdu ħafna ħut, u mbagħad isibu lil Ġesu fuq ix-xatt diġà lesta xi ħatab, u mbagħad itihom jieklu ma jitkellmu xejn, u mbagħad tiġi din l-istorja hekk tant sabiħa. Jgħidilna hekk San Ġwan. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru, xmum bin Ġwanni, tħobbni jien aktar minn dawn? Iva, mulej jieġbu, intaf li nħobbok.
Qallu ira l-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba, x'mum minn Ġwanni tħobbni int? Iva mulej wieġbu, intaf li nħobbok. Qallu ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, x'mum minn Ġwanni tħobbni? Pietru ħassafsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba. Staqsih tħobbni għat-tielet darba. U qallu mulej, intaf kollox. Intaf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ inti ftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bli ma mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu, ejja warajja. U propju hekk da Ġwanni li tagħna din l-istorja, probabbli ħafna Ġwanni ra tiġri qudiemu din l-istorja, tantu hekk li jekk tkompli fil-Vanġelu mbagħad jidur fuq Ġwanni Ġesu. Din l-istorja hekk tfakkarna żgur u fil-Ġwanni tfakru lil Pietru tfakru fl-ewwel darba li ltaqgħu ma' Ġesu. Il-Vanġelu jgħidilna ta' Ġwanni meta Ġesu iltaqa' l-ewwel ma' Indri, ma' ħuh u Indri mbagħad mar jgħid il-Pietru. Wow, tispiċċa din is-silta bil-kliem sabiħ ta' Ġesu, ejja warajja. Ġesu jgħidu ejja warajja. Ikun hawn ħafna min jgħid għaliex Ġesu saqsek 3 darbiet, aw min jgħid għaliex ċaħdu 3 darbiet, aw min jgħid li l-mod kif inkitbet dik il-parti Ġwanni juża 3 tipi ta' imħabba. Ma nista' nidħlu fiha dik il-ħaġa, forsi quddiem ikollna ċans. Però li huwa żgur huwa li Ġesu xta' li r-relazzjoni ta' Pietru miegħu tkun waħda ta' veru. Però ma qadx jistenna lil Pietru li jkun tajjeb, li jkun qaddis biex jagħżlu. Ġesu għażlu. U mhux għażlu biss u poġġieh u għamlu bħala l-ewwel papa. Ira in-naċ ira l-ħrief tiegħi. Ġesu hekk jagħmel, Ġesu mhux joqgħod jistennina li nkunu tajbi biex jinqeda bina. Ġesu jużana. Ġesu għal vojja aħna nkunu mitinbin bħal dak illi niżluh mis-saqaf u kien mitneb u Ġesu ħafirlu dnubietu. Ġesu ma jgħodx jistenna li aħna qatt ma nagħmlu dnub. Ġesu kull ma jrid minn għandna huwa illi nduru lejh u ngħidulu jien għandi bżonnok. Pietru għalhekk kien iħobbu lil Ġesu. Pietru kien żbukkat, Pietru kien daqsxejn naħseb jiena hekk irid juri lilu nnifsu, Pietru kien bniedem. Pietru kien bħalna. Kultant iltaqa' ma' żgħażagħ, anke ma' kbar, u tibda tinduna u tgħid dan jrid juri daqsxejn lilu nnifsu, dan jiftaħar, dan jisumgħu ħadd bħalu. Pietru dak it-tip kien. U Ġesu jażlu xorta waħda. Anzi, Ġesu jgħidlu imxi warajja, ejja warajja. Din hija l-istedina li qed jagħmlilna Ġesu. Din hija l-istedina li jagħmlilna Ġesu f'kull randan li ngħaddu kull sena li qed jgħidilna ejja warajja. Għaliex aħna wara xi ħadd se nimxu żgur. Ma tistax fil-ħajja tiegħek tgħid jiena ħadd ma jinfluwenzani, jiena ħadd ma xi ħadd qed timita inti. Aw min jimita kantant, aw min jimita futballer, aw min jimita kwalunkwe persuni fid-dinja. Aħna msejħin biex nimitaw lil Ġesu. Faċli timita plejer jekk inti taf tilab u tgħid ħanipprova nilab bħalu. Imma il-kbira hi li inti timita, ġifieri inti tgħix, iġġib ruħek, titkellem, tara, tisma',
bħalma jrid Alla. In-nies ta' din id-dinja kollha jgħaddu. Hekk meta tibda tikber, tibda tiftakar f'ħafna nies illi dawn in-nies ħadd m'għadu jsemmihom illum. Jew kultant isemmuhom hekk u jgħidu għax darba kien hemm. Però il-kelma ta' Ġesu li qalilna is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. U allura eżis hekk asperanti eżis żgħażagħ li tiġu fil-mużew, anke forsi xi wħud li ma baqgħux jattendu fil-mużew, ma jkun ġara xejn ħażin. Jiena ngħidlek qis li tfittex li jkollok relazzjoni personali ma' Ġesu. Fil-mużew għandna xorti li għandek ħafna nies jgħinuk biex din relazzjoni tikber, tkun taf iktar lil Ġesu. U jitolbu lil Ġesu, Sinjur Alla, Sinjur Ġesu, jien għandi bżonn. U lil Ġesu ma nitolbux biss meta veru niġu darna mal-ħajt, għax hemm drabi fejn iva inti se tħossok li ġej darek mal-ħajt u ddur lejn Alla bħal wieħed illi qiegħed jereq u jipprova jaqbad ma' kull tibna jgħid Don George, jaqbad ma' kull tibna li jsib fuċ l-ilma. Aħna l-Ġesu mhux hekk. Aħna l-Ġesu mhux meta għandna bżonnu għal xi ħaġa personali. Dak ukoll. Imma aħna l-Ġesu nixtiequ li nidħlu f'relazzjoni. Pietru meta lil Ġesu qallu intaf li nħobbok, intaf. Dika kien jaf x'inhu jgħid. U kien jaf u Ġesu ma meriex, ma qallux mhux vera. Pietru veru kien iħobbu. Pietru kien bħalna, jew anzi aħna bħalu. Ningerbu, aħna ġieli ngħidu li aħna lil Alla ma noffenduhx imma mbagħad kwarta wara noffenduh. U allura hekk ejjew nikkonkludu llum billi niftakru illi jiġri x'jiġri fil-ħajja tagħna Ġesu jaf il-bżonnijiet tagħna. Kull ma għandna bżonn huwa li nduru lejh u ngħidulu għandi bżonnok. Għandi bżonnok, Sinjur Alla. U jekk il-bieraħ ħsibna u tlabna biex Ġesu ngħidulu żommni dejjem f'idejk. Għax f'idejn Ġesu aħna qegħdin f'idejn żguri, illum nitolbuh ngħidulu Sinjur Alla, jien għandi bżonn.